Teris Komodini kakija is f'ditta legali li tipromov l program ta' ċittadinanza b'investiment. Bek inaqdet ma' esponenti oħra tal-Partit Nazjonalista li wara xurta kritika għal din l-iskema approvata mill kummissjoni Ewropea, issa edin f'kumpaniji jew ditti legali li jridu jaqtaw il-frott tagħha. Fl-aħħar xhur Komodini kakija kienet saħan sitra qed tirrappreżenta l-Earthing Capital fil orti il-kumpanija rivali ta' jend Partners li rebħu l-kuntratt. Ertin Capital edha tikkontesta d-deċiżjoni l-Qorti. Il-ġurnal il-lum irrapporta kif dan l-axar Komodini Kakija saret parti mill kumpanija Saga Juris li jaffost il-ħafna ditti legali li edin jipromovu dan il-kontrat. Bek, bħal-President tal-Ezekuttiv tal-Partit Nazjonalista Enfenek, Komodini Kakija sabet posta f-kumpanija li edha tipromovi ċittadinanza b'investiment, anke jekk fl-axar xurt kelmet blaħrax kontra l-programm bilan li tattakka l gvern Il-kap tal oppozizjoni Simon buzuttil kien għalli jpretendi li esponenti fil-Partit ma' jkollomx konflitt tan teres dwar din il-kwistjoni jina ma natiġ struzzjonijiet, ma natiġ struzzjonijiet xaħat fil-professjoni tijaw personali, pero, nipretendi ċan sa ma jkollu konflitti ta' interess. Mela jekk inti membru ta' partit. u li għandu pozizjoni, un-bat inti fuq bazi professjonali ma tuħu pozizjoni li tkun f dirett ma l-pozizjoni tal